kif kont naf li ġejja lura Malta għajnejja imtlew bid-dmugħ. Kienet ġurnata li kont illi nistenna, iżda ma kontx naf u x'se tasal. Dan huwa kliem Christina Schembri ta' 49 sena li għadha kif waslet mill-Ingilterra fejn għamlet intervent għal trapjant tal-FWIED. Intervent li fi kliema ta' Tama Ġdida għal ħajjitha. Fl-2001 Christina saret taf li għandha l-kundizzjoni badda CHIARI. Kundizzjoni rari ħafna fejn id-demm jaqgħad u jimblokka l-vini tal-FWIED. Bekk id-demm ma jkunx jista' jgħaddi b'mod normali sabiex il-ġisem jiffunzjona kif suppost. Christina stqarret magħna li din il-kundizzjoni kienet taffettwa fl-aktar modi sempliċi li anqas stess ma kienet toħlomhom. Ma tkunx tista' tieħu mediċini jekk ġuwa tista' porti. Tipprova tevita li tieħu rieħat fejn jkun hemm mart ma tersaqx. Kien kienet taffettwani ħafna. Kien tuni ħafna cramps. Ġelaqs kont inkun nista' norqod. 18 sena wara telet l-Ingilterra u bdiet tfittxija għal donatur tal-FWIED li kellha ddum aktar minn sentejn. Ma l-aħbar li trapjant se jkun jista' jsir Schembri tenniet li kellha emozzjonijiet imħalta. Kif dan it-trapjant seta' kien ta' tama ġdida għalija, iżda xorta kellha dubju. Filgħodu kont tħalt għaluli li hemm FWIED, opportunità ta' FWIED li jista' jkun tajjeb. Għamilt lejl hemmhekk, però sfortunatament ma kienx tajjeb. Fis-saba ta' filgħaxija dakinhar stess reġgħu batu għalija għax kien hemm opportunità ta' liver ieħor u kont laki li kien jaqbelu. Kmin il-ħadd filgħodu waslet lura Malta, entużjasta għal kapitlu ġdid. Kif eżattament, anzi, mhux meta wasalt Malta, kif tlajt l-ajruplan kont naf li ġejja hawnhekk. Ħajnejja l-ħin kollu għaddejjin. Bid-dmugħ għax ġurnata li kont ili nistennija u ma nafx jekk hux ħatasal. Ġifieri, però għall-grazzja t'Alla għadda kollox u llum l-ewwel ġurnata li għaddejja hawnhekk. B'emozzjoni kbira għaltinna li sabet wenz kbir mingħand Puttinu Kers u l-Malta Community Chest Fund kif ukoll is-Sorjiet Franġiskani fl-Ingilterra. Hawn appellata l-aktar għarfien dwar din il-kundizzjoni għaliex minkejja li hija rari ħafna, il-pazjent jista' jieħu l-aħjar għajnuna professjonali jekk jirnexxielu jisserjav biha minn kmieni.